Dinina podda numru 495 fis-sensiela ta' Mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Fil-podda tal-lum se nisimgħu minant Father Rob Gallia flimkien ma' Ira Losco, Bużu, Ches Gallia u Nadia Vella. U biex nibdew illum il-ġdid minant The Ranch. Revelation deep in our hearts, keep waking up, wanting to break through. Sometimes and it really hurts, but it's up to you. Take a moment and give yourself time to figure out how to think it through. Hold emotions, abandon this notion, look for what is really true. All the fellas who really wanna see what is going on, look inside of you. Tajna l-edizzjoni oħra fis-sensiela ta' Mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant, il-podda tal-lum hija numru 495. F'din is-sensiela sibu d-dettalji kollha dwar dak li għandi mħejja likom fil-podda tal-lum flimkien mal-poddati l-oħra kollha li għandna f'din is-sensiela permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com. L-uftaħnija kif għadna bil-mużika tal-grupp The Ranch, 100 Smiles Per Hour jismu l-album tagħhom u din hija title track minnu. F'dan ix-xahar issa, x-xahar li ġej ta' Ottubru, The Ranch se jkunu qegħdin jitturjaw anke fir-Renju Unit, se jkunu f'postijiet bħal pereżempju Bristol, Bath, Canterbury, Swindon, Devon u anke oħrajn. Ma segwu bħal dejjem permezz ta' dik il-website u tkunu tafu x'inhu għaddej. U ngħaddu allura għat-tieni silta li għandna hija kollaborazzjoni bejn Father Rob Gallia u Ira Losco. Din jisimha Dominoes. In the shadows, picking up the pieces of a broken heart. She's trying to find a way back to the light. This is not how she imagined. One decision changed the direction. Trying to find a way to make it right.
Mother of Gallia mek flimkien ma' Ira Losco u Dominoes. U kolli najt illi hawnhekk tajjeb illi nsemmilkom illi dik il-website illi semmejt aktar kmieni fil-poddata tal-lum jiġifieri ToniSant.com mod mill-aktar faċli fiha biex tagħmlu kuntatt miegħi. Nħobb dejjem nisma' minn għandkom semmija u segwaċi ta' din is-sensiela ta' poddati. Però jekk tippreferu tistgħu anke ssibuni permezz tal-Facebook, il-YouTube, l-Instagram, il-Twitter, insomma huwa faċli ferm biex tagħmlu kuntatt miegħi u ssibuni fuq l-internet. Il-modi preferiti tiegħi huwa permezz ta' dik il-website ToniSant.com għal-fatt li nittama tal-anqas li dik tibqa' hemm anke meta xi wieħed minn dawn is-servizzi li semmejna ma jkunx għadu anke jeżisti. Imma ħalli ngħaddu għal ftit hip hop bil-Malti issa u tafu li f'din is-sensiela ta' poddati il-hip hop bil-Malti ma jonqosx u nħobb ninkludi ferm jien għax huwa fost il-ġeneri favoriti tiegħi ta' mużika minn Malta. Il-Bużu smajna minn għandu anka f'edizzjonijiet preċedenti ta' din is-sensiela ta' poddati, waħda mill-aktar siltiet reċenti tiegħu hija din jisimha Nintegra. Affarijiet li ħadd qatt m'għamel isek tista' tkun int li bdejthom u tagħmilhom inti sa dik karatta Inħossni sibt l-iskop tal-ħajja meta naqbad il-mike Il-biża titlaqna t-żardan najt inħossni jisni jalla meta naqbad il-mike ma jtistax nibża naqbad il-bike AUA għallu li qot attenċ tajt Ġamri għalli qot attenċ tajt Għallu naqħan nalla kif xbajt Sirt nara li l-nifsi f'nis li nobotar li kif suppost iħossni Sirt nara xeba drogi għaset norqotar li kif suppost iħossni Paranoja serraħ rasa fuq inħossa tikvernani Taħt il-gvern ta' nere għarra ta' doluri qalbi tħabbat minn ġo sidri Tlieta ta' fil-ħodu murfu moħħi Tini rasi naħseb li ħammut moħli Tajli qalbi l-ħajja mandiġ toffri L-mħabba lejja edha s-sofri Insiba diffiċli nintegra meta qasbis naf min jien Aħba titkellem isek tafni meta qasbis naf min jien Bonġu bużiż minn bnin Bonġu buż sarlek il-ħin Proseta minn 22 sena ħajja ħanorik min jien Karratur ta' bżieq mentalità anzjuża ruħi sensittiva Jilawbu ċaqlem buta skont il-pis tal-pożizzjoni li ninserta fija Bħalissa qed ninbih bis-sija biex forsi bħala dan kun nista' nirtira Aħjar ħallew l-imqas fid-dejja għax dil-ħajja mhijiex maqtuwa lija u ma nafx minn fejn ġibt l-idea li moħni fik bħala persuna meta jaqal ksieħ aktar moħni ftaħt lil bies u issa x-xitwa ftaħ lil bib naħlef konsekwit naħseb fuq il-ġid tan-nisa Imissa għandek ġisem ħaninalla Les biex nintegra x'in-naqqa waqqa l-ħajt waqqa li bsejjaħ Naf li bat n-nizla ma fisħana ta' sajf tkun tritna għal-ziffa Jina l-mira nħarsu lej wiċna nitċassa l-eżistenza nassa Insiba diffiċli nintegra meta qasbis naf min jien Aħba titkellem isek tafni meta qasbis naf min jien Bonġu bużiż minn bnin Bonġu buż sarlek il-ħin Proseta minn 22 sena ħajja ħanorik min jien Għajd li xqed waqfek mill-li tagħmel dak li xtaqt Għajd li bħalek minn għand minn qed tipprova tiġi aċċettat Nipproteġġik jekk tgħid li minn qatt tipprova jweġġak klim jew swart Ngħidlek jekk qalb il-pressjoni li tintegra qatt ma taqbad il-pistola u twettaq Il-Bużu hemmhekk mela u nintegra. U aktar dwar hip-hop il-Malti u anka dwar il-xena tal-mużika b'mod aktar ġenerali. U anka aktar mifrux mill-xena tal-mużika ma' xena affarijiet x'qed jiġru f'Malta b'mod aktar miftuħ. Isibuh bħal dejjem permezz ta' dik il-website li nsemmu f'din is-sensiela ta' poddati kważi f'kull edizzjoni biex ma ngħidx f'kull edizzjoni. Qed nirreferi għal m3p.com.mt li konna nafuha wkoll bħala l-Malta Music Memory Project mingħand il-Multimedia Memory Preservation. Fuq m3p.com.mt kif tittawlu tifhmu eżatt tal-fejn norbtu dik il-proġett ma' dan anka li nagħmlu f'din il-poddata. U naddu issa għall-aħħar żewġ siltiet li għandna fil-poddata tal-lum hija kantanta bbażata fir-Renju Unit li hija kantanta Maltija li inkludu kważi regolarità kull meta toħroġ xi materjal ġdid f'din is-sensiela ta' poddati qed nirreferi għal Francesca Gallia illi magħrufa wkoll bħala Chess jew Chess Gallia. Għandha proġett interessanti hawnhekk fejn qed titlob lin-nies jibatula kienet anke siltiet ta' sfin illi ħajdru anke f'dan il-video li sibu permezz ta' din is-silta li Money Talks, dan huwa l-Global Montage minant Chess Gallia.
you weren't born that way. Even snakes will be kings someday. And there ain't no use in understanding how. 'Cause honey, money makes money now. Money talks, money walks, money talks, money walks. I can see through you, it's clear as glass. If daddy's forgiveness will give you a pass, you'll take it, yes. You'll take it. 'Cause every man's for himself, yeah. Yeah, every man's for himself. But you were born that way. Even snakes will be kings someday. And there ain't no use in understanding how. 'Cause honey, money makes money now. Money talks, money walks, money talks, money walks. No, don't come crying back to mama. I don't have sympathy for karma. Don't be lying or deceiving. 'Cause only good will keep on breathing, yeah. Cause honey, money makes money now. Money makes money now. Money walks, money talks, money walks. What you doing, babe? Money walks, money talks, money walks. How much you got there? Money. Money Talks emmek mela minant Chess Gallia. Għedin orbu lejn tmim il-poddata tana fadal ċans li għan kan semmakom silta oħra din il-ġimma. Jana kantanta li ma jidr li għad zdemat qabel f'din essenzjela ta' poddati jisema Nadia Vella. Silta ta' jisema The Dark. In the morning, look in the mirror. Time goes by, stuck in a sandpit, sinking with each breath.
to Dark minant Nadia Vellana ġena f'tmim tal-poddata tal-lum ukoll fis-sensiela ta' mużika mod ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Jinaqbel ħallikom ħaldejn fakarkom il-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' dik il-website personali tiegħi li ssibuha fuq ToniSant.com. Sakemm nerġgħu ntaqgħu darb'oħra. Jiena minn qalbi nawguralkom is-saħħa.